شيء قبلكم على اليوم. انسلموا سنيوري ونلقاكم على الشوتر جديد اللي فدان اليوم سبيشيالي يوم il-kabocċa. Il-jum ta' ħafna nies naħseb. Jekk taraw xi ħaġa interessanti ibatunna fuq shooter@danussan.com. Għandna WhatsApp ukoll. Għandna l-WhatsApp. Ġifieri ħantellamulkom ħallihem Ħallihem. min itelana issa ritratt tiegħu b'kaboċċa fidu isa baby, kaboċċa baby. Tajjeb, jew b'mod oriġinali, l-ewwel persuna li hu l-iktar waħda li tolqodna ħankun qed intuh żewġ biljetti biex jiġi jara l-aħħar show ta' Danussan. Tajjeb, ġeneruż? Ekku, u fjum il-kaboċċa jimma stajċ. Inħalli dal-jum tant Bla ċelebrazzjoni. Bla ċelebrazzjoni. Allora x'għamilt? X'għamilt bil-kaboċċa? Kilta, le, ma tqulli. Immaġina, inti tant tkun tħobb il-kaboċċa illi titfaħħa f'puxċer u tmur timxi f'tibbija. Ġejt sal-isla fidej għand il-kaboċċa, il-numjum il-kaboċċa, u biex nuri l-apprezzament tiegħi lejn il-kaboċċa għandur dawra bil-kaboċċa fil-puxċer. U nara daqsxejn ma' min niltaqgħu jekk japprezzawx il-kaboċċa tiegħi. Toġbok? Mela, natili namela braġol tal-kaboċċi. Kif tikolla qed? L-istess bħala. Xredjata, Ija, stimjata. Għampartat lek. Għaxina m'għandix tfal, allora niġri bil-kaboċċa. Dik laqasi tiegħi. Mhux di tiegħi imma, Rint ħobba l-kaboċċa. Insomma, ma ħobbux. Għaliex, ħaġa tgħidilix fuċċa. Jekk titbusili naqa' busili ftit. Oh, mint ħelwa. Kif tħobba? Il-forno. Bastardi nħobbi. Nejja tħobba int. Nejja ħobbuha. Ma għandek snin biex tommod. Le, m'għandix, taf. Allora kif ħadd ikolla nejja? Attaħħa biċir. U hekk dor dawra hawnhekk li jisla b'apprezzament għall-kaboċċa kif rajtu kien hemm min xtaq itiel għallum, imma jien li ħanagħmel ħanifranka ħiela u fir-każ l-iktar niklu għada. Dak kollox għal jum il-kaboċċa mill-isla. U dak għal jum il-kaboċċi prosit, kollega. Ismaw xaġa oħra li skoprejt li tistgħu tagħmlu u nħeġġiġkom biex tieħdu video u tibatu għonna xaħna nuruħ tajjeb biex komplu tiħdaru. Taqbad il-xhur tal-kaboċċa. Iva? Titfaħħom taħt l-imħadda ta' xi ħadd u da jagħmel lejl jisma' tqarmiġ. Bħala ċajta. Għamluha, jafanka ixom dik id-daxi riħa ta' kaboċċi, imma għodu attenti lil min tagħmluha, għax jekk tinsertaw il-xwed bħal dali ta' biżlu, storja jkun. U l-ġurnata tax-xogħol tibda. Nieħu gost naħdem mal-kollegi tiegħi għax qisu minn ħin għal ħin tgħid kelma, tieħu kafè. Insomma, l-atmosfera fuq il-post tax-xogħol importanti li tkun serena. Qed imeċlaq. Iva possibbli mhux kapaċi jiekol mingħajr ma jmeċlaq. Tgħid ngħidlu. Tgħid ma ngħidlux. Jekk ma ngħidlux se ninġema kon rabja. Ma kif tista' ma taqbiżlix jien x'għandek dejja? Moża! Ma ħadd ma jaf jiekol naqra mingħajr ma jmetlaq deli għadu jmetil qoma wednek ma neflaħiex kolħadd tejsu l-annimalaw dak il-ħosta tmeċli jieqpa jem ġot tambur ta' wednek kieku jedrek temmur naħdem mal-annimali jew kont temmur naħdem l-ammieri jew inkella kont nidħol veterinarju imma wek ġo uffiċċju qegħdin mela ġibna rispett u mhux biex tiekol tittoqgħod istemma lil nofs Malta kollha li qed tiekol bit-tmeċlieq li toqgħod tmeċlaq. Mara, issa għattajt mes oħra jien ħaħjar immun nara minn fejn ħanixtrihom bil-ball-boing! Senta, sejja saqqa sidejquni ta' Żgur għax tittika n-nies, ħanaraw xrajna dil-ġimgħa trejt. Shooters, kif intom? il-programm Shooter jismu hi. Huwija ħassal naqra esse, ħad kompli tħaqqaqa miegħi. Isma' il-karozza tiegħek taf kemm fiha horsepower? Ma tantx nifhem fil-karozzi jien. Laqqas jien, imma fit-toroq tal-mellieħa il-horsepower qed jarawh bajnejhom. Naraw flimkien.
issa qiegħda nibża, għax naħseb daqt iqumu z-zebras minn fuq iż-zebra crossing. Mela, il-pulizija minn fuq l-sleeping police, ejja. U dik, Mirjana, kif ixxukjat il-kulħadd bil-performance tagħha. U issa biex tkompli tixxukjana, taf x'inhi tagħmel. X'qed tagħmel ej? Mhux jiena, ejja ħanaraw lila. Il-pubertà! Mirjana serves kantera. Ejja. U nagħlqu bid-devozzjoni ta' din il-mara fuq Dun George. Tant daħlilha r-reliġjon fiha li daħħaluli fil-modullu. Dak kien xuter għallum, sinjuri, il-jum il-kaboċċa tajjeb lilkom.